Se jkollna nitilqu lil sħabna, lil ħutna, lit-tieni familja tagħna din hija krudeltà. Irridu nibqgħu fil-kottonera. Familja waħda hi. Kollha nafu l-xuxin, kollha ngħinu l-xuxin u familja waħda. Aħna imrobbina u Bormla u ma ridux nitilqu minn Bormla. U se jiġri għal familja tagħna. Kif se jiġu jarawna? Mela jiena ma nsuqx fejt murhom irrid niġri warajja bil-fors għax hija nemmen li ħaddu ħsibna meta kienu żgħar, allura aħna lulli tridu nieħdu ħsibhom meta jkunu anzjani. Min kull ħaġa jitnejjek, m'għandux rispett lejna l-anzjana ma fuq television jgħidu aħna nagħmlu minn kollox għall-anzjani. Jibatu fejn jibatu jiena ngħid għalija xemm xi xita trid niġri warajja sewwa, trid taqbad erba' tal-linja. Għaddi ħija ma jiflaħx, irid jaqbad żewġ karozzi biex jiġi. No way! Anke l-appell ta' residenti rabaw ħaddiema wara li fil-jiem li għaddew mal-120 resident fid-dar tal-anzjani ta' Bormla għalulhom illi kellhom ġimagħtejn ċans sabiex jiżgumbraw mid-dar u jmorru f'residenza oħra u ħafna minnhom se jispiċċaw il-mosta l-imtarfa l-Fgura San Ġiljan Raħal Ġdid ħal-Qormi ħal-Tarxien ir-Rabat jew Sansitra San Pawl il-Baħar. Tlieta filgħodu Net News tkellem ma' diversi residenti ħaddiema u persuni li għandhom l-qrabathom fid-dar tal-anzjani ta' Bormla. Il-ħsieb tagħkom x'inhu l-inkwieta? Sibtin li naqpaw laqasek nara l-ġebel jaqa' fuq rasi. Għax hawn neħfa jiena. Jiena ngħix f'kamra waħdi u m'għandix garanzija terġa' ssir kamra ta' wieħed waħdu. Qed naqbad karza għall-linja jien biex nixi għandi ħejja il-bergu mhux sewwa se jagħmlulna. Hemm issa minn dunaw qabel. Ma tenix u ma nafx kif sa fejsa naterasa, so naraw. Tlifna l-mintof, tlifna l-kulħadd, mill-ewelet, dak kienu ħobbna tanti l-anzjani. Għanna ċans 15 biex nimlow il-karti, imma ma nafux sa jiġri mir-relativ sana, missu jistħi għamelek, jitla minnaw u jtella ħajor miegħu. Il-anzjani jħobbam dal-gvern, jħobb il-bot imma. Jumejn ilu l-Gvern ta' Roberta Bella kellu jikkonferma permezz ta' email il-medja li din ir-residenza kienet twaqqieħ sabiex tinbena mill-ġdid għaliex skontom din id-dar mhix qed tilħaq ir-rekwiżiti regolatorji mitlubin mill-Awtorità tal-Istandards. Madankollu, sa ftit ta' xhur ilu f'din ir-residenza diġà sar investiment ta' madwar €1 miljun f'chillers tal-ajri kondizzjonata restaw tal-faċċata, lifts, twieqi u puġġamani. Ħaddiema li tkellmu ma' Net News spjegaw li huma inkwetati mhux biss minħabba l-impjieg tagħhom imma anka minħabba r-residenti li tant iħobbu. Tal-mistħija u vera nisbla qalbi biex ħajamlu daw l-affarijiet. Daw taw ħafna kontribut tagħhom fil-kottonera u ġewwa għal-mistħieħ laqas niflaħ nitkellem jiena. Ilna ġimgħa għaddejjin u jnarawhom jikbu u f'dil miżerja ħajoqtluhom qabel ma jħorġuhom. All right, ġew jaqgħu jqumu. Mhux ħajamlu sewwa, ma ġabx rispett lill-anzjani, il-ħaddiema kieku ma kienx ħajkel morta, aħna nispiċċaw bla xogħol, għax il-kel morta offrinna xogħol ma kieku għalih il-gvern, kieku aħna barra mix-xogħol. Fejn ħajitfaqna kien il-gvern lilna, u ma jiġix jitkellem, Nqumu u niddeċidu li l-ħolma taqa, ġifieri aħna konna ta' post ikkundannat mela aħna mġienen, mhux familja għandna d-dar. Għandu rispett il-gvern li ħaddiema u lejn l-anzjani, dak li għandi xi ngħid, għala ma jiġix għal-vot jgħidlu. L-anzjani li tkellmu magħna saħħu li ċertament se jsibuha ferm diffiċli u bitqila sabiex joħorġu mill-inħawi ta' Bormla u tal-madwar. Ma narajx ħaġa sabiħa, mhux sewwa lina l-Bormliżi qed jagħmlilna hekk. Did-dar hija patrimonju tal-Bormliżi. 20 sena ili. Ħajti kważi kollha nafaqgħu. Jibba xi ċaqlaq minn hawn kisser, kważi xi ċaqlaq minn hawn. Aħna noqogħdu hawn għax aħna Bormliżi. U ma nitilqux minn hawn. Trabbejna hekk aħna. U l-voti minn hawn jieħduhom. Minn hawn jieħduhom. Minn hawn jieħduhom il-voti. Bormla twilit, fl-istess dan li kelli u Bormla rrid imut. U minn hawn ma ħanissa noħorġu. Da jħobbhom dal-gvern li l-anzjani hija tant ma jħobbhomx imbasta jitla min-naħa tal-kottonera. Il-voċi darba kien jieħdu minn għandi missa qatt mhux jieħdu iktar minn għandna. Intkom minn Bormla jew mill-kottonera? Bormla aħna tnejjena. Timmaġinajtu li se jkollkom toħorġu. Kieku għażjajnaw għax kellna option għal xemkien ieħor. Ma ġejna f'pajjiżna biex immutu għaw. F'dawn il-jiem se tkun qed tintbagħti tra fost oħrajn lill-Ministru Ġotjana Bela kif ukoll lil Roberta Bela kif għall-anzjani wara sentejn ta' pandemija maqfulin fir-residenza u issa b'din l-aħbar illi se tisseparhom mit-tieni familja tagħhom din hija inġustizzja kbira. Din application u li se nagħmel inqas tagħha hekk ara.
Tal-sekli. Francesco Catania, għal Net News.